Fabbriki u industri li jħadmu mijiet ta' nies jitkellmu dwar kemm mijiet ta' eluf ta' euro se jiffrankaw bir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Iżda ir-roħs ta' 25% se jagħmel differenza kbira wkoll fl-operat ta' negozji żgħar. Siedin ta' negozji tkellmu dwar dan mal-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi meta żarhom fil-lokalità tal-Mosta. Huwa ċertament għajnuna kbira għalina biex inkomplu għaddejjin. Illa li xinsibuha diffiċli ħafna biex inħallsuhom. ħafna, u inna nistennawhom snin kbar, imma issa għandna serjetà u ġifieri all right. Ma tistax tgħid kelma oħra għal kulħadd, mhux għalina biss anke għall-klijenti, prezzijiet ma nagħllux, jekk jista' jkun aħna ma nagħllux prezzijiet imma iżjed u iżjed ma nagħllux. Hawnhekk aħna dejjem ħdimna illi kif nikkwistaw sponsor uġġett nitfgħuh biex jorħos il-kontijiet li għandna l-affarijiet li jordnaw. Dejjem nżommu kontijiet baxxi kemm jista' jkun aħna. Ħanifrankaw bejn 2500 għal 3000 euro fis-sena bħala negozju żgħir li di taffettwana wkoll biex inkabru iktar in-negozju tagħna kif ukoll inkunu iktar kompetittivi fil-prodott tagħna. Il-Ministru Konrad Mizzi spjega kif il-konsum ivarja skont it-tip tan-negozju, iżda kulħadd se jgawdi l-istess b'mod proporzjonali. Huwa jinsab konvint li t-traħħis se jagħmel id-differenza. Spjega kif is-sidien se jkunu jistgħu jgħaddu r-roħs lill-konsumaturi, joffru pagi aħjar u anke jinvestu f'taħriġ. Investiment li mistenni jagħmluh ukoll il-lukandiera, kif kien spjegat lill-Ministru tat-Turiżmu Edward Zamit Lewis meta żar il-lukanda Hilton. Zamit Lewis spjega kif il-lukandi ħallsu 20 miljun euro f'konsum tal-elettriku filwaqt li ristoranti, kiosks u bars iħallsu 7 miljun euro. Bekk bir-roħs fil-kontijiet dawn l-istabilimenti se jibbenefikaw minn traħħis medju ta' kważi 8 miljun euro fis-sena. Traħħis li se jinċentiva aktar investiment, kif spjega Julian Diakono, id-direttur tal-Hilton. Kif tistgħu timmaġinaw l-ammont li ħanifrankaw fuq il-kontijiet ta' dawlu l-inma huwa sostanzjali u jtina iktar kuraġġ biex ninvestu fil-prodott biex intejbu s-servizz. Fil-fatt, l-ottimizmu tal-lukanda Hilton huwa rifless fil-fatt li għaddej proġett ta' rinnovar ta' 293 kamra u ta' żoni pubbliċi tal-istess lukanda, inkluż ir-ristoranti. L-istess lukanda qed tinvesti wkoll f'taħriġ fl-etikett u mġiba għall-impjegati kollha.